Wabbila l-video, għanna video, kellimna l-vet tijak. Għaw il-vet tijak, għawek. Min analizi profonda li għamilna fuq il-kelb ta' sukar u għana skoprejna li bati bil-marda i-watkwi, il-wiċ talla kemmu wikra, bil-liba peppet najdek, tantu wikra li xin ittarru bil-karozza u tinduna, terġa t-reversja fuq. Iftakar l-ewel darba li ġid biħaxi dot. Se namel, għatla, ħagġa wahda tista tamel. Eutanazija, għaxi għadu zaħira, għatla tantaħjar. Għastix blu istaxsibu xin murru l-wheel balancing, jiena ma nistax nifhem pep. Daw il-nis li ġibu l-klip u morru on holiday u jitfawam ġaħom. Xikru delta pep. Jien dejjem nissuġġerixxi li traqqadhom. Kelba sabiħa pep. Labrador. Biex tibqa li sabiħa meta l-etri raqqattaw b-baltmajta. Sarta fis-salon ġib sabiħa, taf semmejta? Sleeping Beauty. Taf kem tobdi, is-sittu sejma l-ewel tal-limnijom. Il-feċ imbatu naqra xi naqrib semmaw xi niġu għal qalbi wasal il-bedtime. Eżatt tamila. Kont se ngħidlek mhux min ibbul masa qajjem m'għandi biċċa ta' qattus qasni ħaq iddawwar wiċċi ma jmux jaħsilha bewl. Ikraħ xi ħaġa ta' qattus Peppa. Tantu ikraħ reġa' ġabitu lil lura mojra delija. Qasem mal-fej jaqbadhom il-ġrieden għax jinjarawh il-ġrieden tantu ikraħ jintefgħu fl-ewwel nassa li jsibu. Permetti li naqab. Hello? Raqdu. Taf x'għajdu? Kelb riqet lat qajmux. U ħanajdlek, sa' kem ma taf xi trik tal-azzru hekk, zobbi mhux tqajmu warajja, no fucking way, no fucking way. Laqqas hekk jaqbad ikkanta Joseph Kalleġu toqbata winneħ ma jqum. U dirriġu naqtaw li bil-forsi rridu nżommu l-pezz tagħna ħajjin, have to get rid of this bloody taboo. Il-vantaġġi tagħha wkoll, pereżempju, kelb mejjer, 1. ma jħammitx, 2. ma tonfoqx flus fuq l-ikel, 3. Tistaw fl-axħar dawk li jiexu ġo small apartments ikolkom klib kbar. Mela, jisekolkom Great Dane, jisekolkom Alaskan Malamute, jisekolkom African Malamute li tridu, any kelp li trid. Basta jkun kremat ġo vażett fil-jum.